Serata tajba, grazzi tal-li naqattu miegħi l-lejla wkoll, grazzi tal-li għażiltu li talqu l-ġimgħa miegħi, jew inkella grazzi tal-li għażiltu li tibdew il-weekend miegħi. Palma drajtu tajjeb kull filgħaxija ma nkunx qiegħed waħdi fil-fatt il-mistiedna tiegħi l-lejla dakinhar li ż-żewġeti infetħu bi bien is-sema. Nanna ta' tlieta u miż-żewġa lill-segretarju parlamentari. Nilqa' miegħi lil Dorothy Agius. Hello Dorothy. Hi. Kif inti? Grazzi tal-li aċċettajt l-istadina tiegħi, tista' takkomoda ruħek. Dorothy, jina palma għamel dejjem ikolli bżonn naqra dettalji biex nirreġistrahom lill-mistiedna tiegħi. Isem ukun jom jekk jogħġbok? Dorothy Agius. Dorothy Agius. Data ta' twelli, Dorothy. 1st October 1961. Iġifieri inti ċċelebrajt il-birthday 15 ilu. U l-aħħar sena fil-50s. Mala. Sa s-sena diħla ċelebrazzjonijiet kbar, ix vera. Ekku. Imwilda fejn inti mwilda? Mil-Ħamrun jien hi. Mil-Ħamrun. Residenti? Bormla. Bormla. Isma, kif qegħdin nitkellmu fuq il-Ħamrun u fuq Bormla? Għax naf li f'żożidkom inti u Chris, għax tajb li ngħidu li inti miż-żewġa lis-segretarju parlamentari Chris Agius, għamiltu naqra patti bejnietkom dwar il-lokalità tal-Ħamrun u dwar il-lokalità ta' Bormla. Għamilna u għamil il-patt mhux jien. X'patt għamil? Jiena irrid nibqa' noqgħod Bormla, mhux se naħroġ minn hemm. Ilek trid tiżżewġ lili jiena hemm irrid nibqa' noqgħod u kelli naċċettaw. Però inti poġġejtlu kondizzjoni wkoll jekk irid jiżżewġek, irid jiżżewġek. Il-Ħamrun iżżewġek. Il-Ħamrun kellu jiżżewġek. Dur dakinhar li żżewġtu nfetħu bi bidin is-sema. Mal-temp. Fl-ewwel ta' Diċembru għażel id-data hu, ġimgħa qabel il-festa. Qabel il-konċezzjoni. Kienet xita temp ma kienx xejn sabiħ. Ġifieri minn filgħodu tipu kien il-mal. Ija, ma mbagħad sa kemm morna l-Knisja u hekk ma kienux dan. Wasalna s-sala, konna minn nifala Supariżo, na x-xar, kif tħallna u fil-verità anke ħriġina fix-xita minn hemm. U kemm ilkom iż-żewġin dor? 37 se nagħlqu fl-ewwel ta' Diċembru issa. 37 sena miż-żewġin, 3 titfal u 3 nepotijiet. Aha. In-nepotijiet għandek tewmin. Tewmin. Il-kbar jew iż-żgħar? Il-kbar. Il-kbar tewmin. Għandhom sentej għal-qom fawissu. Kif ser taf li t-tifla ħajkollha tewmin? Kif fil-verità marret għandha l-gajni tagħha u meta btjagħmilha l-ultrasound. U beda jara għada, għalli kortlu kollox sew, għalli għatlu waqaf. Għalli ta' kellħina t-tejja xġara, sab xaħġa ħazina. Għambat għalli għax mux wieħed għandek, għalli xini, għalli xina mux wieħed qed nisma' t-tnejn. Għalli t-tnejn, għalli ta' kellħin ma taqgħod tgħidilna, għalli ta' kellħin la naf nitħaqgħu laqas nikbima x'in qalli t-tnejn, għax għandna fil-familja m'għandna l-ħadd tewmin. U laqqas in-naħa tar-raġel tagħha m'għandha l-ħadd. Iġifieri l-ewwel nepotijiet. L-ewwel tewmin. Isma' Chris, kif inhu bħala nannu? Fis-seba' sema hi. Disċiplinat imma magħhom jew? Le, laqgħax xejn. Le? Le, ħallihom jagħmlu li jridu. Isma' dur. U jikkuntentu f'kollox. Inti li għandek in-nepotijiet. Jekk hija komuni u waħsib komuni u kulħadd jgħid li tipu l-imħabba li tkun tħobb in-nepotijiet. Vera. Ija, differenti minn l-ulidek. Kont ħobbom iktar minn l-ulidek umbat. Ija, taw ħafna ħin mi għagdor. Aħna jieġu kull-jum għandi. Għax jena fil-verità jgħid taħdem fl-offiċċju tagħha, taħdem wara l-offsenar hekk u minn xi l-erba l-hemm u nżommhom lew sakemm da. Għax l-offiċċju bibma d-dar tiegħi allura. U jgħid ngħidu kif inili jiġu n-nepotijiet id-dar. Ma niddejjax. Iġibu ħafna fer. Fil-verità huma t-tnejn indaqs jajuk. Għax inti tinsiex mhux aħd iġri wara wieħed, ħad iġri wara tnej. F'daqqa. Hekk wieħed jagħmel hekk ħajagħmel ieħor bħalu. Kull min jaf li l-Krist, kulħadd jaf li Krist akkanet tal-futbol u Milanist. Ovvjament inti Milanista wkoll tiġi. U mhux hekk. U Liverpool ukoll għax ir-raġel tat-tifla mal-Liverpool u morna xi tliet darbiet narawhom magħhom. Dor jekk Krist ikun qiegħed jara logħba tal-Milan, titħajjar tkellmu jew aħjar le. Le ma jgħid xejta. Mhux daqs jekk tkellimniex. Iġifieri xorta jkun jaf x'qiegħed jiġri madwaru mhux minn dak it-tip. Mhux dejjem aħna nkun noqgħod ħdejh nara l-logħba jien. Dor meta tiltaqgħu bħala familja. Id-diskors jaqa' fuq il-politika jew Chris jippreferr ma jitkellimx. Le ġieli jitkellem fuq hekk. Ġieli. Imma mhux dejjem ta' ma pereżempju anke t-tifla tistaqsih għaliex jeta' jistaqsih xi ħaġa id-dar dak il-ħin naqra tad-dar nitaqgħu. Meta tkun għandi, jekk għandha bżonn nistaqsi, dak il-ħin li nkunu fl-imkien.
Dor, bdejna nitkellmu li għandkom tliet tfal, żewġ tibnet il-kbar u żgħir Jandrik. Jandrik ma jgħix Malta u xek? Le. Fl-issa qiegħed Londra, qed jistudja hija Chiswick, Arts Ed, mar jagħmel tliet snin kors musical theater. Peress li żgħir, il-fessut? Jiena nimmissja ħafna, eh? Ara dak kienar li telaqlek. Le mort mija u meta tella. Tlajt l-Ingilterra mija. Tlajna mija u anka Chris ġi. Għamilna u ġimma mija u sekem s-setilja. Meta jkun jista jiġi, jiġi, diku kollom dik il-ġimma off school, jek half term u jek. Jiġi, jgħamil ħamistijem u jirġa jitla. Imma issa kien ilu għaw minn marzu għat COVID, għax għalqet l-iskola. U kifala għet l-ħar ġurnata, għabbat l-ajruplan fil-għaxija stess u ġi. Doriti, semmejna il-kbira li għanda tawmin u tifla oħra, semmejna zzer li għat l-Ingilterra u tan nofs Kajli. Kajli għada kam telqet mid-dar, issa pratikament. Spiċajna u ħedna. Ek, xin l-atmosfera d-dar li tkunu intu Chris? Ifimni, ma tanċi kunu u ħedna, aħna n-natfall kull-jum, kull-jum. Allura, dikin xin jikunem mumma id-dar, ma tkunx vojta, ma bat xin li tal-umma. Umbat, umbat jgħal-kwit. Jgħal-kwit u jkun ħin il-mistriħ, ma u koll. Ovvja, u għax tkun ejjajt. Dori, tibdejna nsemmu li Jandrik u għal-fessut, il-Kris tfizdu naqra u koll. Għax jwasal li għal-widnej, għalli ma tajġi biex jisifer, tippakjallu l-bagalja għant. Mux ma jafx jamelu xej. U għallu li u koll li jinti l-personal shopper ti għax il-ħwejja ġil-għadda roba fide. Xej, ma jaf. Iġifri jinti tafissajzis kolla ta' Chris? Blamment. Blamment. U ma ta' tmur t-xri lu kollox iġiħi ġifri. Ija, għak nafissajzis. Mela, mela. Isma, Chris romantiku kifinu? Le, għax xej. Le? Iġifri jinti ġili għamil plus surprise birthday party? Ija. U li lek? Le, xej. Xej? Pero isma kif għedina u għek issa, fadlenna l-ħar 30 sekonda. Għanna kamen samu l-15 ilu għalqt 59. Fadal. Suppost sen uħra sen għamlu parti, xu daqsi, għanna ndaqs. Ndaqs intom fl-għedina. Ustu f-Novembru jalqaw, fil-vera jina għarri gbar minni. Mela, jgħin ti gbar minni. L-organizzazzjoni ta' kollox fidej ridu jkunu, xve. Issa, ta' ma tanċi għafta, hi. Ma jgħafx le. U isma, minn issa għandu 12 ġara. Ma jgħilu jgħajd li ta' lejli l-għanal u 60 namlu parti fl-imkien għedlu jgħiva. Mela, ħanajlek x'namlu, ħanamlu appuntament jina u inti għal-pal daż minn sena, ħalli s-somma t-ġi t-rakkuntali, naqra ċelebrazzjoniet kif kienu tajja. Mela, le. Dori, ti grazzi ħafna tal-ġejt t-tiltaq mija jgħajla. Grazzi ħafna tal-istadina. Nawguralek t-mim il-ġima mill-laqwa għandifti t-rigali żgħar biex nuri l-apprezzament tal-ġejt tiltaqa' miegħi fil-fatt grazzi għal Valda Pastels għalik għandna numru ta' prodotti Valda faċli ħafna biex iġġorhom miegħek ser isibhom utli biex tużhom fil-ħajja ta' kuljum kif ukoll grazzi għal Fjord de Vita Cheese Slices għalik u għal komplement tal-familja għandna potijiet żgur ser jiġu utli għax vera faċli biex fil-kċina tipprepara sandwiches u toast u għalhekk grazzi għal Fjord de Vita Cheese Slices għalik għandna ftit rigali żgħar. Grazzi ħafna. Grazzi. Komplement tas-sera tat-tajba. Grazzi. Lilkom it-telespettaturi nħeġġiġkom sabiex teqgħu hemmhekk ħamorolu waqfa żgħira ta' riklami. Prime time ser kompli dal-waqt, po' emmek.